mid-direttorju u produtturi ta' films bħal Inbijaw l-Enemalta l-Euro u nieħdu 500 euro zida minn wara darkom. Iddi għamilt 5 snin titkaza bil-500 euro. Min nies li 4 snin ilu tilfu b-36,000 vot pero baqgħu ma talmuxej. In race to the bottom, I'll race to the top! Nippreżentalkom il-film il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Paygate. Possibbli xazbuna! Xazbuna! Ipokriti! Storja mbjeddata f'tal-pjetà, post li fl-2013 falla b'mod assolut. F'dan il-film se neħdu fil-font il-relazzjoni bejn Simon Busutti u l-kumpanija DB. Ir-responsabilità tagħna. Id-drabi li Simon biddel il-verżjonijiet tiegħu ta' x'ġara verament f'din il-kobba mħabbla. Veru li saqsa lil Demarco biex jirreżenja. Veru li kienu stess din-negozja deals bejn il-PM. Veru li kienet relazzjoni kummerċjali jew gidba oħra ta' Simon Busutti. Għadna għaliex aħna għandna nagħtu lura xi ħaġa li hija kompletament illegali. George Clooney fil-parti ta' Simon Busutti. Renzo Arbore fil-parti ta' Silvio De Bono. Ray Liotta fil-parti ta' Mario De Marco. Woody Allen fil-parti ta' Rosette Take. Ħares il-qoddim f'ismu kbir. Sean Austin fil-parti ta' Brian St. John. Għal dan il-blockbuster tas-sena. U flimkien, skopru għaliex Simon Busutti huwa sempliċement bniedem falz. Falz! Miskin min jitħaq bija! Paygate.